il-Rum huwa wieħed mill-aktar marċi popolari mad-Dumnikani Beltin. Kidba ta' Carmen Dimek u mużika ta' Surmast Carmelo Zammit. Ewwel darba li martu eni sematu qabżit il-ħadema bil-ferħ. Għalkemm kien hemm ħafna minprova jakkwistaħ jew jixtrih, jibqa' marx dedikat għal San Dominku u jindaq biss fil-festa tiegħu. Il-marċ il-Piċċini. Nejta l-Ulju 1571, il-Papa San Piju V jolli l-Knisja ta' San Dominku tal-Belt Valletta bħala l-parroċċa ewlenija tal-Belt Kapitali ta' Malta. Mit sena wara tibda tinħadem l-istatwa ta' San Dominku, l-istess statwa li llum hija t-titular tal-parroċċa ta' San Dominku ġewwa l-Knisja tal-Belt Valletta. Mejju tal-1816 din l-istess knisja tollieta d-dinjità ta' bażilika. Il-Knisja tad-Dumnikani issir l-ewwel bażilika ġewwa Malta. Din festa tibqa tiġi ċelebrata mill-Beltin u tibqa tikber bid-dedikazzjoni tal-Beltin matul iż-żmien. Ħamsa waxrin serilu, mara fost min taħwa, Carmen Dimek, xtaqet u ħolmot li jinkiteb marċ dedikat li l-missiera Paolo Piċċinino. Il-Piċċinino. Imma minu il-Piċċinino? Twielet fil-faqar ġewwa ta' Sliema. Paolo kiber f'żagħżugħ kreattiv u maħbub minn kulħadd. Iżda l-akbar imħabba f'ħajtu kienet Eni, il-mara tiegħu. Kulħadd kien jafu bħala il-Piċċini. Magħruf ħafna talent kbir li kellu. Dak li għaraw għajneħ jamlu jdejħ. Preżepji tal-karta pesta, tajr u ħafna affarijiet oħra. Basta jara l-familja kuntenta. Paolo l-Piċċinin dejjem iħobbli l-uliedu u l-aqda fil-familja. Insomma, raġel maħbub u twajjeb. Tal-età ta' 78 sena, Paolo l-Piċċinin ħallina. Bintu Carmen xtaqet li tikteb marċ għal-festa ta' San Dominku. Marċ li jfakkara f'missiera Paolo. U fl-1993 din il-ħolma issir realtà. Soċjetà fil-armonika banda King Zone, l-ewwel banda fil-Belt Valletta. Id-doq dan il-marċ brijus u mill-ewwel dan il-marċ jikseb suċċess.
Joe Zamit, il-President tal-Aqda Festi Esterni Dubnikani Beltin, flimkien mal-membri tal-Aqda, kabbar din il-festa b'dedikazzjoni u sagrifiċċji kbar. Dan huwa filmat uniku. Filmat li fija tidher il-familja nhar il-ħabis tal-festa għand in-nanna Eni. Tradizzjoni li kull sena mal il-Marċ tal-Ħamis jasal quddiem dar il-Piċċinin il-Marċ jieqaf. Għal donnu jagħti tislima lill-Pawlu. Fajnea, taħseb żewġa Pawlu u l-ferħ tiegħu kieku kien għadu ħaj, jisma' dan il-Marċ. Eni kienet eżempju tal-imħabba u kienet ħobb l-aqda fil-familja. Messaġġ għall-uliedi. Jien uliedi minn qalbi nħobbhom kollha xorta waħda. Għal-grazzja tal-la għakum kelli xinajdu il-bambini sobi dej fuqkom u tibqa fuqintom kumnabdu bejnuntu. Nerġa najtilkom nispera li tibqa unjoni kif rabbejtkom jien. Dan huwa messaġġ li nstab ftit żminilu ġewwa ktieb qadim. Instab kombinazzjoni. Messaġġ li Eni kitbet dwar żewġa Pawlu u il-Marċ il-Piċċinin. In-nannu kien wieħed minn dawk li ma tantx kien iħobb joqgħod man-nies. Kien iqum filgħodu jisma' l-quddies u wara jiġi jħutted dar. U għal xi l-għaxra kien hemm bar kif tilwi l-kantuniera u kien jinżel hemm jiltaqgħu xi erba' bħalu u joqogħdu jilabu l-karti. Sintendi bil-wiski ma' ġembu, u s-sigaretti ma' jonqsux. Għax in-nannu kien iħobbhom ħafna dawk. Tiskanta, darba ma nafx kien ħass u ġibnilu t-tabib. U meta raħu nvistaħ, l-ewwel ma qallu biex jaqta' s-sigaretti u x-xorb. U tiskanta mill-ewwel qatagħhom tgħid kif konna skantajna. U mbagħad reġa' ġie normali, sakemm il-bambin wara ħafna żmien batlu marda oħra u ħadulna. In-nannu kellu familja ta' 8 tfal, 4 subien u 4 tibniet, u kien ħobb il-familja. Difatti jien dejjem ngħid mulġi pinnannu jara dawn it-tfal kollha. Il-kbira tagħna Carmen miż-żewġa u insertat brava ħafna biex tikteb il-poeżiji, kanzunetti u anki marċi. Difatti għamlet il-Marċ mas-sur Mast Carmelo Zammit u semmew il-Piċċinin, għax aħna kun jomna huwa Piċċinino. U taf xi ġmiel ta' Marċ u kliem kollox bil-Malti. Allura kull meta nisma' l-każett tal-King Zone fejn hemm il-Marċ, mingħajr marrit jaqbiżli dmuħ. U tfal dejjem ngħidilhom dan imiskom għamiltuh meta kien għadu ħaj, murara kemm kien jifraħ, speċjalment meta jiftakar li dan għamluhulu tfal tiegħu stess. Illum għalkemm Pawlu Eni m'għadhomx magħna, xorta waħda l-familja tibqa' maquda. Tiċċelebra din il-festa mhux biss tal-patrun tagħha San Domingo, imma wkoll festa li taqgħadna flimkien bħala familja.
familja li taf tħobb. Familja maquda. Familja unika. Familja magħrufa bħala tal-Piċċinin.